Kurt Calleja b'interpretazzjoni mill-aqwa tal-kanzunetta This Is The Night fis-semifinali tal-ħamis. Malta se terġa' tkun fil-finali tal-Eurovision Song Contest wara assenza ta' sentejn. Għal Kurt Calleja din hija ħolma li saret realtà u li ħallietu mingħajr kliem. Meta tasal għall-finali fil-verità ma tkunx erbaħ biss 3 minuti ċarġu terġa' prestazzjoni fil-finali, imma fil-verità terbaħ ħafna żgħar ta' xogħol u preparamenti ekstra ma tittamel 3 rehearsals oħra. Se tkun ippreparat sew għaliex kull darba li jkun hemm rehearsal, ikun hemm il-press, ikun hemm il-fans u inti dejjem tittoħloq dak il-vibe dak il-3 minuti tiegħek biex ovvjament in-nies jitkellmu fuq is-song. Fis-semifinali tal-ħamis flimkien ma' Malta kwalifikaw għas-serata finali l-Litwanja, il-Bosnia, is-Serbja, l-Ukrajina, l-Iżvezja, il-Maċedonja, in-Norveġja, l-Estonja u t-Turkija. Dawn se jnaqdu mal-10 l-oħra li għaddew mis-semifinali ta' 3 li għadda kif ukoll mal-hekk imsejħa l-Big Five jiġifieri l-Italja, Franza, il-Ġermanja, l-Ingilterra u Spanja u l-pajjiż rebbieħ tas-sena li għaddiet l-Azerbajġan. Tkellimna mal-ġurnalista One News Edward Montebello li jinsab fl-Azerbajġan isegwi dan il-festival. 24 sija wara li pajjiżna qata passaġġ s-serata finali u 24 sija qabel is-serata finali tal-Eurovision Song Contest illum ġewwa Baku Azerbajġan isiru żewġ rehearsals b'rabta max-show ta' għada u Kurt Calleja nistennew li jaqta' figura tajba propju anke għada fil-finali tal-Eurovision Song Contest. Madankollu ovvjament id-djar tal-imħatri bqgħu jfoslu li għada l-Iżvezja l-kantanta Lorin għandha tolli it-trofew tal-Eurovision Song Contest. Fis-stqarrija l-kellim laburista l-Edukazzjoni Ogħla Owen Bonnici fisem il-Partit Laburista feraħ lil Kurt Calleja għas-suċċess li għamel. Min One News ngħidulu wkoll awguri Kurt.